Waqt żjara fir-Renju Unit, il-President Miriam Spiteri de Bono insistiet fuq l-importanza ta' dialogu fuq livell internazzjonali. Dan sabiex id-dinja mill-ġdid tesperjenza l-armonija u twarrab il-gwerer u l-konflitt. Meta indirizzat l-Oxford Union, il-President tkellmet fuq l-importanza illi ċ-ċittadini matwar id-dinja ikollhom aċċess għad drittijiet bażiċi, provvista adekwata ta' ikel u mediċina kif ukoll edukazzjoni. Aparti minn hekk, Miriam Spiteri de Bono insistiet li huwa kruċjali li l-ebda pajjiż ma jidhirlu li bl-użu tal-forza jibdel il-konfigurazzjoni tal-frontieri ta' stat ieħor. Matul iż-żjara tagħha fl-Oxford Union Society, il-President wieġbet ukoll il-mistoqsijiet tal-istudenti membri tal-Oxford Union illi ffukaw fuq diversi suġġetti attwali fosthom l-irwol ta' Malta bħala pajjiż newtrali fl-isfond tal-konflitt internazzjonali kif ukoll is-saltna tad-dritt u l-libertà tal-espressjoni. Qabel id-diskors tagħha il-President Spiteri de Bono iltaqat ma' tmexxija tal-Oxford Union u żaret il-bini tal-għaqda. Għal din iż-żjara, il-President kienet akkumpanjata minn żewġa Anthony Spiteri de Bono, uffiċjali tal-Uffiċċju tal-President kif ukoll il-Kummissarju Għoli ta' Malta għar-Renju Unit. Iż-żjara fl-Oxford Union ġabet fit-tmiema iż-żjara tal-President Miriam Spiteri de Bono fir-Renju Unit.